ġejt mistieden biex nattendi għal-konferenza ġenerali, mort, u ġejt minn uħ b'entużjażmu. Michael Woods. Carmen. Tkellimt fuq politika zero tolerance, kif tirrikonċilja dik il-politika mal-fatt li il-Partit Laburista ta' platform politiku lil Michael Woods fil-konferenza ġenerali li ir-raġuna xiex telaqu mill-PN hija xħuħ qed jiġi investigat fuq korruzzjoni. Xejn mhix kwistjoni wkoll ta' perception, politika ta' zero tolerance? Frankament, Woods huwa xi ħadd li qed jagħmel ċerta stqarrija politika, fuq il-bażi ta' xi jemmen u ma jemminx dwar il-Partit Nazzjonalista.